Matul din il-ġimgħa kważi 97,500 familja se jirċievu it-tieni pagament tal-mekkaniżmu addizzjonali kontra l-għoli tal-ħajja li jkopri it-tieni nofs tas-sena. B'kollox il-familji se jkunu benefikaw mal-50 miljun euro. Waqt konferenza tal-aħbarijiet ġie spjegat li l-benefiċċju qed jingħata lil familji li d-dħul tagħhom huwa taħt id-dħul medju nazzjonali li fl-2023 kien jammonta għal kważi 19,000 euro għal familja persuna li tgħix weħida. Is-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru għall-Politika Soċjali Mark Musu spjega li l-ammonti jvarjaw skont id-daqs tal-familji u dħul tagħhom. Persuni singoli għandek il-koppji u għandek il-familji li jkollhom it-tfal jgħixu magħhom li jistgħu jkunu kemm tfal żgħar u kemm tfal adulti. Jekk qed nitkellmu fuq persuni singoli, il-rata tal-benefiċċju tvarja minn minimu ta' 145 euro fis-sena għal ftit aktar minn 600 fis-sena. Jekk qed nitkellmu mbagħad fuq koppji, ir-rata tvarja minn kważi 300 fis-sena għal aktar minn 1200 fis-sena. U qed nitkellmu mbagħad fuq familji bit-tfal qegħdin nitkellmu fuq rati li jvarjaw minn bejn 300 fis-sena u l-massimu ta' 1500 fis-sena. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon qal li minn dan il-benefiċċju mhux jibbenefikaw biss dawk f'riskju ta' faqar, semma li aktar minn nofshom mhumiex f'riskju ta' faqar. Kompla jgħid li dan il-benefiċċju fost diversi miżuri li qed jieħu l-Gvern biex ikompli jilqa' għall-għoli tal-ħajja. Żied li l-Gvern żamm il-kontijiet tad-dawl u l-ilma stabbli sa mill-2014 u għadu jissussidja l-prezzijiet tal-fjuwil u l-gass.